Il-Ministeru għall-Agrikoltura, is-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali tabbitu għal konsultazzjoni pubblika dwar l-Istrateġija Nazzjonali għat-Trattament xieraq tal-annimali. Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo irrimarka li l-annimali huma f'qalb il-Gvern. Fakkar kif fl-aħħar sentej saru diversi diskussjonijiet mal-partijiet ikkonċernati. Barra minn dan matul dawn l-aħħar snin saru diversi skemi finanzjarji għar-raħħala u anke kampanji edukattivi fil-waqt li nfetħu qatt ta' cat cafés u parks tal-klieb. Nemmen li dina l-Istrateġija Nazzjonali għal-ħarsien ta' drittijiet tal-annimali hija fil-politika tal-Gvern preżenti għax dan huwa gvern li jisma' u jatma. Naħseb illi importanti illi fil-firxa wiesa ta' konsultazzjoni illi sejrin nagħmlu għandek 4 ġimgħat fejn aħna sejrin nisimgħu lill-pubbliku aħna nagħmlu strateġija illi tkun tagħti dinjità lill-annimali tagħna. Minnaħa tagħha s-Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Sajd qalet li temmen li din l-istrateġija għandha titfassal mhux biss mill-Gvern imma wkoll minn dawk li jħobbu l-annimali. Is-Segretarju Parlamentari Buġejja Sajd qalet li din il-konsultazzjoni se tagħti vuċi lill-annimali u tixpruna l-opportunitajiet tal-Gvern matul din il-leġislatura u anke għall-futur. Parti minn din il-konsultazzjoni se ssir waqt il-fira agrikola l-Agrifair li se ssir fit-tmiem din il-ġimgħa. Propju konsultazzjoni pubblika se ssir sabiex l-istrateġija ma tkunx strateġija infassla mill-Gvern, imma tkun strateġija infassla mill-Gvern flimkien mal-pubbliku, flimkien mal-attivisti tal-annimali, mal-raħħala, mal-NGOs u kif ukoll il-kunsilli lokali. Aħna nemmnu f'politika inklusiva, f'governanza parteċipattiva ħalli dak li jinfasslu ikun rifless tar-realtajiet li għandna bżonn fejn jidħol it-trattament xieraq tal-annimali. Matul din il-konferenza l-aħbarijiet ġie spjegat kif din l-istrateġija li se tibda tinkiteb minn wara li jintemm il-perjodu ta' konsultazzjoni trid tirrispetta id-drittijiet bażiċi tal-annimali kemm dawk li jgħixu fid-djar kif ukoll dawk li jitrabbew mir-raħħala. Wieħed jista' jibgħat is-sottomissjonijiet tiegħu sa 17 ta' Ġunju li ġej bl-email.